Kien inawgurat xogħol ta' manutenzjoni u tisbieħ fl-assa ta' Bormla li fl-aħħar xhur inqalet mill-qiegħ u ġiet mamra bl-aqwa faċilitajiet. L-assa li hija mifruxa fuq 3 solari sarilha xogħol ta' rinnovar u ġiet mamra b'faċilitajiet tas-sigurtà fosthom ħġieġ protettiv u kameras tas-sigurtà b'investiment ta' 100,000 euro. Il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar laqa dan investiment u qal li x-xogħlijiet ta' modernizzar għandhom jipprovdu ambjent li jgħin fil-qadi ta' dmirijiet tal-Pulizija. Aħna l-kunċett tagħna huwa li rridu naraw il-Pulizija tal-Ases li nqishom bħala l-ambaxxaturi tagħna fid-distretti li jaħdmu mod komdu u barra minn hekk barra li jaħdmu mod komdu il-pubbliku in ġenerali li jinqeda fl-Ases jinqeda mod ħafna aħjar. Il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia qal li bħalissa għaddej xogħol fuq 5 ases oħra. Qal li dan il-gvern ittripla l-investiment li għamel gvern preċedenti fl-2012. Tkellem dwar il-bżonn ta' aktar kameras tas-segurtà u qal li dawn isiru wkoll biex jipprevjenu il-kriminalità. Il-Ministru Farrugia xejjen kummenti dispreġġjattivi fil-konfront tan-nies tal-Kottonera u qal li għal kuntrarju ta' dak li jingħad fil-Kottonera il-livell ta' kriminalità baqa' stabbli kif kienet tul l-aħħar 10 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.